Malta tibqa' favur il-paċi, l-istabilità u soluzzjoni taż-żewġ stati fil-Lvant Nofsani. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela kif ingħaqad ma' tmexxija minn madwar id-dinja fi stqarrija konġunta dwar il-pjan Iżraeljan ta' oqsma tad-djar fix-xatt tal-Punent magħruf bħala Iwan. F'din l-istqarrija konġunta il-mexxija internazzjonali qalu d-deċiżjoni tal-Gvern Iżraeljan li jippubblika s-sejħa l-kostruzzjoni ta' dan il-proġett hija inaċċettabbli. Fl-istqarrija l-mexxejja appellaw biex dawn il-pjani jiġu irtirati minnu fih minħabba li huma illegali skont il-liġi internazzjonali kif irriaffermat mill-Kunsill tas-Sigurtà ta' Ġnus Magħquda. Il-mexxija internazzjonali spjegaw li b-bini ta' oqsma tad-djar minn Iżrael fix-xatt tal-Punent jista' jġib fix-xejn is-soluzzjoni ta' żewġ stati bejn Iżrael u l-Palestina. Il-mexxejja appellaw li ħadd m'għandu jitfa' s-sehem tiegħu lejn dan il-proġett fix-xatt tal-Punent. Intqal li dawn għandhom ikunu jafu il-konsegwenzi li jinvolvu ruhom biex jiksru il-liġi internazzjonali. F'kitba fuq il-midja soċjali il-Prim Ministru qal li Malta ifavur il-paċi u l-istabilità u għalhekk ingħaqad ma' numru ta' pajjiżi f'din l-istqarrija konġunta. Dr. Abela sostna l-pożizzjoni ta' Malta hi waħda bbażata fuq il-prinċipju tad-dialogu waqt li tibqa' dejjem favur impenn lejn il-paċi dejjema. Il-pajjiżi l-oħrajn firmatarji tal-istqarrija jinkludu l-Renju Unit, Franza, il-Ġermanja, l-Italja, Spanja, il-Kanada u l-Awstralja kif ukoll il-Kummissjoni Ewropea. Sanittant il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Chris Fearn kellu wkoll laqa mal-Ambaxxatur Palestinjan fejn tenna l-appoġġ sieħ ta' Malta favur is-soluzzjoni taż-żewġ stati biswit xulxin. Hawnhekk hu informa l-Ambaxxatur Palestinjan bl-istqarrija konġunta li ffirmat Malta brabta mal-pjani illegali ta' Iżrael fix-xatt tal-Punent.